Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. L-ewwel l-għodwa tajba l-kulħadd u merħba dan is-santwarju ta' Marija. Sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom. Jien se nofri l-Quddisa l-Erbieħ ta' Francis Buttigieg u l-familja tiegħu. Illum il-Knisja 5 ta' Frar fakkarna f'waħda qaddisa tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, l-ewwel 300 sena tal-Knisja u qrib tagħna Siraquża, Sant'Agata, Verġini u Martri. Agata mill-Grek agatos tfisser ħaġa isem ħaġa tajba. Din il-qaddisa ta' età żgħira 16-17 sena ħallet ħajjita għal fidi tagħha. U fuq dan il-virtu tal-fidi se jirrikellemna l-Vanġelu tal-lum meta jgħidilna li Ġesu staġeb ħafna għax in-nies ta' pajjiżu stess ta' Nażaret kellhom noqqas kbir tal-fidi fih, ma jemminux fih. U l-Vanġelu jgħid ftit tagħmel mirakli hemmhekk minħabba n-nuqqas ta' fidi. Ejjew il-Ġesu għalhekk nitolbuh isaħħaħ fina din il-virtu. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u dan tagħmlu biex taħfrilhom mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex il-naġa il-mitlufa mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej il-maħfra ta' dnubitna għat-talb tal-Verġni u Martri Sant'Agata li dejjem sabet grazzja quddiemek għas-safa ta' ħajjita u għal-qawwa li juriet fil-martirju tagħha bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej biddeb lil min iħobb. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, sa issa fil-ġlida tagħkom kontra d-dnub, għad ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom tawliet li intom. Ibni, la twarrab xi twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej iwiddeb lil min iħobb, jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbatu, Alla qiegħed jimxi magħkom tawliet. Minu dak li ben li missieru ma jwidbux. Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex, imma tnikkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu bija hija troddilhom il-frott tal-ħajja mimlija bis-sliem u l-ġustizzja. Mela erfgħu l-idejn merħija u l-irkubtejn mitluqa tagħkom u waqbdu t-triq dritt ta' riġlejkom biex min itsob ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu saħħtu. Fitxu li żommu slim ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija li mingħajrha ħadd ma jara lil-mulej. Qisu li ħadd fostkom ma jibqa' lura mill-grazzja ta' Alla li jebda għerq ta' mrar ma jinbet fostkom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek roħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek roħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem.
Għal ma jħen il-missiera l-ulidu, ekk jħen il-mulej għal min għandu l-biża tiegħu. Għaxu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Flimkien, it-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Imma t-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem, ma dawk li għandhom il-biża tiegħu, u s-sewwa tiegħu ma wliet ulidhom, ma dawk li ħarsu il-pat tiegħu. Flimkien, inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li simgħuh bdew jistaġbu jgħidu: Mnejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan il-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastru taxxa bin Marija u Ġakbu u Ġose u Ġuda u Xmun? Uħutu il-bniet mhumiex hawn magħna? U huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom, u baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju. Nagħmlu riflessjoni fuq l-ewwel lezzjoni qegħdin noqorbu lejn l-aħħar parti. Jiena 3 ġimgħat issa nisimgħu silta minn din l-ittra lil-Lut. Qegħdin fil-kapitlu 12 u din fija 13 il-kapitlu, ġifieri wasalna fl-aħħar. U min kiteb din l-ittra lin-nies ta' żmienu li kienu Lut bħalu, jeżortawhom mhux kelma bil-Malti, ġifieri ifakkarhom, iħeġġiġhom, hekk jgħallimhom u jgħidilhom hekk ara. Twarbux it-twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej iwiddeb il-min iħobb u jgħallem lil kulħadd bħala ibnu. X'inhu jgħidilna l-awtur hawnhekk? Jgħid jgħallimna u jgħidilna iftħu għajnejkom. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija, imbagħad ikompli jgħidilhom: minu ġibilhom eżempju, minu dak il-missier li jara l-ibnu u ma jwidbux? Għawu, jekk int jgħidilna l-awtur, missier, jara li ċaħat minn ulidu li ġabu fid-dinja u li tant iħobbu u jarah qiegħed jiżbalja, jista' iħallih ma jwidbux, ma jgħidlux, ma jiftaħlux għajnejh? Veru li ħajoqmos? Kif Ġesu qal lil San Pawl, għallu qed toqmos għanni g-gieża għax qed ngħidlek x'inti tagħmel, imma l-ġid tiegħek
Jekk il-missier lill-ibnu iwidbu jiftaħlu għajnejh, mela kemm iktar is-Sinjur Alla għandna noqogħdu għat wid-dib li għamlilna. Ara xejdilna, bħalissa kull min twidbu ma tferħux, ma jieħux pjaċir. Iżda jimbagħad lil dawk li jkunu tħarġu fija troddilhom il-ferħ u l-frott tal-ħajja. Ġifieri, u hekk d-dinja hekk. Għall-ewwel bniedem jarak ikraħ, jarak qed iddejqu, jarak forsi qed tindaħallu. Imma l-qudiem meta jintebaħ għax inti tridlu il-ġejt f'ruħu u f'ġismu, f'ruħu u f'ġismu. Imsiken u xek. Dawk li qegħdin donnok tistħed ibża tgħidha l-ħabs. Illum stess jgħidulek kieku għadt attent jiena m'iniex hawn. Prevention minn qabel. Allura qed jgħidilna l-awto tal-ittra lill-Lut. Oqgħodu attenti. Imbagħad ikompli jgħid ħaj jikkwota l-Antik Testament. Erfgħu l-idejn merħija tagħkom u l-irkubtejn mitluqa u waqbdu it-triq dritta għal riġlejkom biex ma tkunux bnedmin sopop, imma imxu id-dritt. Kemm hija sabiħa, kemm hija eżortazzjoni tfakkira għal żminijietna. Kemm hemm bżonn li wieħed joqgħod attent biex josserva il-kmandamenti ta' Alla, għax il-kmandamenti ta' Alla mhux ixekkluna imma jagħtuna il-libertà. Għalhekk imbagħad is-salm responsorjali qedna imbierek il-mulej għaliex iħenna għalija bħal missier, għax il-missier iħenna għall-uliedu u jekk missier ta' din l-art ta' din id-dinja jiftaħ għajnejh iħenn għal-tfal tiegħu wis aktar il-missier tagħna tas-sema jiftħilna għajnejna għas-siwi tagħna. Inqumu bil-wifqa. Ħuti Alla jaf li aħna bnedmin dgħajfa u jinsab dejjem lest biex jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Ejjew nitolbu għall-uliet il-Knisja biex iħossu l-faraġ ta' Kristu huma u jiġdu qudiemu nitolbu. Għal dawk ħutna li jitfixklu quddiem il-ħtijiet tagħhom u tal-oħrajn sabiex jintelqu bil-fiduċja f'Alla li jaħfrilhom nitolbu. Għalina li biex nemmnu irridu naraw u mmissu sabiex is-sinjal umli tal-ħobs u tal-inbit fl-Ewkaristija iqawwuna fil-fidi tagħna nitolbu. Għall-erwieħ li hemm jistennew it-talb tagħna biex inti jogħġbok tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Missier Qaddis li taf xemm moħbi fil-font ta' qalbna fidejk inqedu dawn it-talbit tagħna int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla taħnina bla qies, birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqarret Sant'Agata Verġni u Martri sa xerdet demma għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidsu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Għaliex Sant'Agata ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tagħha fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek Qaddis. Osanna fil-għod. Osanna fil-ola. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħaj qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qadija tiegħek Francis Buttigieg u l-familjari. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giusepp, l-Apostli, Sant'Agata Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna fostna għandna lil Ġesu, il-misteru kbir tal-fidi. Ejjew ngħidu insaħħu l-fidi tagħna filwaqt li ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna jitqaddis ismek tiġi salt nagħtek kif is-sema hekk da fl-art. Aħfrinna dnubitna eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina għatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, yani aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda għejd kelma waħda. Give to my God.
Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. Nitolbu, issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa, għamel li nsiru nixbħu lil Sant'Agata fil-qawwa tal-għaġeb li juriet sal-aħħar biex jistħoq ilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. O Maria.